Il-fuq minn 400 ruling l-speakers differenti ħadu mill-1964 sal-2013 ġew ippubblikati fi ktieb wieħed. Dan b'inizjattiva tal-President tal-Kamra tar-Rappreżentanti Anġlu Farrugia li mal-ħatra tiegħu f'April tal-2013 iddeċida li kollox jibda jiġi ippubblikat. Waqt li ppreżenta l-aħħar pubblikazzjoni tiegħu, Dr. Farrugia qal li iddeċida li jibda riċerka intensiva dwar rulings passati biex issa ġew ippubblikati fi ktieb bl-isem ta' Is-sedi titkellem is-7 volum. Dr. Farrugia qal li l-pubblikazzjoni għandelan li tkattar l-arfin tal-pubbliku dwar ix-xogħol parlamentari waqt li tkellem dwar l-isfidi li sab biex saret din il-pubblikazzjoni. Għamilna riċerka, sfidi kbar, ovvjament kanna morru mod manwali, ma kien hemm xejn online, nitkellmu fis-sittinijiet u s-sebgħinijiet u t-tmenijiet ukoll. Però sibna li kien hemm mal-431 ruling illi prattikament kienu moħbija. Dr. Farrugia spjega li tul ir-riċerka estensiva li saret ġew skoperti qatt ta' rulings interessanti fejn jissemmew anke argumenti li qajmu ex-Prim Ministri bħal Tumin Kumintov u Karmenu Mifsud Bonnici u qal li dan jikkumplementa xogħol ieħor li qed isir min-naħa tal-Parlament bħal l-introduzzjoni tal-istazzjon tal-Parlament.